kien ħabta ta' 6:15 tal-lejla l-esplużjoni qawwija għeżet il-kamra tan-nar ta' San Bastian fħal Qormi. Aħna għandna informazzjoni illi fil-kamra tan-nar hemm żewġ persuni però l-kundizzjoni tagħhom għadha mhix magħrufa. It-22 ta' frar tal-2010 fħal Qormi tinħass teżiża kbira. Ikkawżata minn splużjoni fil-kamra tan-nar ta' San Bastian. Splużjoni li ħażdet il-ħajja ta' Damien li kellu 21 sena u Alfred li kellu 55 sena. 10 snin għaddew bħall-leħa ta' berqa iżda l-ħoris u Pauline, omu Mr. Damien, kienu 10 snin ta' dolur li għadhom iġorru sal-lum. Bħallum 10 snin kienet il-ġurnata li serqitilhom lil Damien, id-diamant tagħhom. Imbikkem, missieru spjegana li f'din il-ġurnata misħuta, Damien kellu jiqpa d-dar biex jistudja l-eżami li kellu l-għada. Siġġu li baqa' vojt, għaliex id-destin kellu pjanijiet oħra. It-tnejn, t-tnejn, għaddis. Fil-għodu ħareġ għax-xogħol, kien jaħdem il-qorti, wasal id-dar, xi l-ħamsa fl-għaxija mix-xogħol, kubbazzjoni kont jiet id-dar jingħu u ġikien. U jiċċievi telefonata ma ġġa ħadd, għax dak il-nhar kważi qas kellu joħroġ, qas kien ħiereġ, għax kellu żami u qas kien ħiereġ. U xaħat ċempillu għalli ħiereġ għalli mis-sandu, għalli dawn niġi, għalli xi niġi nistudja. U xi ħareġ, ħoħ qallu ħniġi miegħek, qallu li diġi xejn, qallu diġix, qallu bani taqgħu l-armar, għalli ġiex bok minn l-armar. Mat-telefonata Damien reħila lej il-kamra tan-nar u f'temp ta' kwarta ħajjet ħoris u Pauline inqalbet ta' taħt fuq. Ħriġt il-karozza, jiena u l-mara, u m'għandna fuq il-post, u jitqa' ma' sħabu, saqsejt għalih, sħabu qalu li ma kważi kelmuni, dak kien għamilx għax m'għandux ikelmuniex, qas felħu jkelmuni hu. U tlajt fuq u nara l-kamra fejn kien ikun ma' sieħbu. Imbaqqa, bis-saqaf ċieda, nizzer fuqom, dakinar, u nżir tisfen, u kaw il-mara miħi dakirina ħin. Għettela mbur, nġabaran tommok, għettela xieħan jibqaw s-għem jħorġu, għettela Damien bejjet. Damien, iżda zuħ ferri ħedajen bit bissima fuq fommu, kien jagħmel kollox għal-festa ta' San Bastian, tant li saħan sitra mitalija. Il-festa kien jħobba ħafna u, u mitar festa u. Zgur, jibbida l-festa. Għaxek kini kantaw, jitwilid bastjani jistwilid, bastjani jitimbut. Jitwilid u għek mit. Għaddew 10 snin, iżda l-ferita għada miftuħa beraħ. Ta' kull jum, kull filaxija, missiru jmur ħdejn is-sodda fejn 10 snin ilu, Damien striħa l-axħar darba taħt l-istess saqaf ma' familtu. Għajt namla kull jum din l-ħagġa. Għat n-konsijaj norqot, naddim bus is-sodda tijaw, fejn kull raqat l-axħar. Bħan karbi għaflaxija, għabben bħadżajt. Tejtejt l-lum laħħanġu daħta l-għattaw fuq il-sodda. Tijak, għadda bħuċ l-għattaw. Ommu missiru għalunna li kull ma jibqa tifkiritu memori li ser jibqaw jozu għal-ħajjithom kollha. Fossom l-axħar ritratt li kien ħadim jien maħutu, fil-uqsni missiru ftitxur qabel it-traċedja. Memori li l-lum jirrakkuntaw l-nepotijiet żgħar tagħhom li ta' sikwitu jmorru jżuru lil tijuhom iċ-ċimiterju. Iżda li qatt ma kellhom ċans jaraw. 10 snin nieqes iżda qatt minsi. Nibqa' sikemm nitaqa' miegħu, xi dabba nitaqa' miegħu u nkun ferħat. Din araħ ngħidu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.